Il-Forum Unions Maltin u l-Union ħaddiema maqudin opponew il-proposti għat-tibdil fil-liġi tax-xogħol ippreżentati mill-Assocjazzjoni ta' min iħaddem. Dawn ingħaqdu ma' reazzjoni b'saħħitha tal-General Workers Union. Il-Forum Unions Maltin sostnew li l-proposti dwar is-sick leave imorru kontra d-drittijiet bażiċi tal-ħaddiema u kontra l-prinċipju tas-sick leave. Dan għaliex skont il-Forum m'għandix issir distinzjoni bejn mart li jiġi kkawżat minħabba kundizzjonijiet naturali u mart ikkawżat mill-impjegat stess. Ma dan qablet ukoll il-UHM li ddeskriviet il-proposta bħala waħda li tnaqqar il-kundizzjonijiet tal-ħaddiema li ġew miksuba matul iż-żmien. Il-UHM esprimiet ukoll id-diżappunt tagħha l-proposta biex il-ġranet fil-btajjel pubbliċi fost il-ġimgħa li l-ħaddiema jinsertaw mhux xogħol ma jiżdidux mal-ġranet tal-lif. Il-Forum issostni wkoll li l-MEA ħallit barra proposti li jħarsu drittijiet tal-impjegati nisa fejn jidħlu l-benefiċċji tal-maternità. Iż-żewġ unions qalu li se jopponu bl-aħrax il-proposti tal-MEA.